Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb qed jaħdem fuq abbozz ta' liġi li għandu lan li jġib fis-seħħ direttiva tal-Unjoni Ewropea li tagħti aktar drittijiet lill-awturi fis-suq diġitali. Issa li lesta dan l-abbozz, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb se jlaqqa l-awturi Maltin u jpoġġi għal vot dan l-abbozz. Marka Milleri għal Mawa News li l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb qed jagħmel diversi proposti, fosthom li jiddaħħal l-obbligu għal pubblikaturi li jitlu f'kuntratt mal-awtur. Xi ħaġa li salluma da mhix obbligatorja u li waslet biex kien hemm każi fejn awtur ma rċieva ebda sem mill-profitt tal-ktieb. Enfasizzaw wkoll il-bżonn ta' ħlas minimu lill-awtur li jkun ta' 10% mill-profitt li jagħmel il-pubblikatur, kif ukoll ħlas fuq id-dritt tas-self pubbliku. Tkellem ukoll dwar drittijiet ekonomiċi li kittieb għandu jgawdi minnhom. M'għandekx il-beħ tal-kotba biss fejn għandek il-minimu 10%, imma għandek il-public lending rights, għandek it-translation, għandek l-adaptation għat-teatru, l-adaptation għal-film. U qed nipprovaw illi nimmassimizzaw id-dħul tal-kittieba minn dawn il-drittijiet anċillari wkoll. Il-Kungress tal-Kittieba li se jiltaqa' x-xahar id-dieħel għandu lan li jagħti indikazzjoni ċara lill-Gvern ta' x'jixtiequ l-awturi. Malli l-stakeholders il-kittieba speċjalment jaqblu ma' ċertu prinċipji bażiċi, il-Gvern ikollu direzzjoni ċara ta' kif u fejn jista' u għandu jagħmel it-trasposizzjoni ta' din id-direttiva. Iċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb temm jgħid li lan huwa wieħed ċar. L-abbozz pratikament ħajassigura ċertu ammont ta' dħul bażiku lil kittieba li huwa bżonn jus ħafna biex il-kittieba fl-aħħar mill-aħħar jibqgħu jiktbu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.